Qatt ħsibt li tiftaħ qalbek għall-kelma t'Alla biex ħajtek tagħmel il-frott? Illum huwa żmien. Iqaf ftit u aħseb. Immaġina li qed tara bidwi li sejjer jiżra. Ara, xi żerriegħa weqgħetlu fil-passaġġ u minnu fih ġew l-għasafar u kilwhom. Waqt li qed jimxi fuq il-blat, xi żerriegħa żżersqet u waqgħatlu. Kibret ftit kieku, imma bil-leru biżżejjed ma kellix, telet ftit u malajr inħarqet. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk, imma dawn ftit damu għax malajr ħonquhom ix-xewk. Imma mbagħad ara xi żerriegħa waqgħet far tajba u għamlet il-frott kif mistenni minnha. F'dan iż-żmien tar-randan, din il-parabbola li Ġesu qal madwar 2000 sena ilu qed tistiednek tirrifletti ftit fuq ir-relazzjoni tiegħek miegħu. Tgħid inti dik iż-żerriegħa li waqgħet fil-passaġġ? Il-kelma t'Alla smajtha, imma għandek wisq x'tagħmel? Bit-tfal ta' tfal, żewġek jew martek, id-dar, ix-xogħol, ommok, ħutek, il-ġirien. Dawn matul il-ġurnata jaħdulek wisq ħin u ftit jibqalek biex taħseb imqar dwar is-sabiħ li laqqek miegħu matul il-jum. Jew inti dik iż-żerriegħa li waqgħet fil-blat. Fil-bidu tal-jum tqum b'ħafna ħeġġa u tagħmel premura li titlob li tmur il-quddies, tgħin u toffri l-ġurnata lil mulej. Imma mal-ewwel intopp titlef kollox. Jew għax tgħid fuq dik, jew għax titlef il-ħin titkixxef fuq dik u fuq l-oħra ħajkollok xi tgħid. Waqt li s-suq titlef il-paċenzja u tibda żżewwaq xi kliem u tkompli taffeċċ laġitek u ma tippruvax tirranġa. Forsi inti dik iż-żerriegħa li waqgħet fix-xewk. Tant għandek fuq xiex tinkwieta u taħseb li l-ansjetà ma tħallikx tisma' lil Alla jkellmek. Tista' tkun ukoll dik iż-żerriegħa li waqgħet far tajba u għamlet il-frott. Iva, int li minkejja kollox tipprova tagħmel it-tajjeb. Tgħin, titlob, taqra xi silta mill-Vanġelu, tirrepeti matul il-jum il-vers tas-salm li tkun smajt matul il-quddiesa. Tmur fi skiet quddiem Ġesu Ewkaristija fil-kappella. Iva, int li minkejja n-nuqqasijiet tiegħek qed tibni relazzjoni ma' Ġesu u qed tipprova taqsamha mal-familja tiegħek. Dan ir-randan ipprepara l-art lil qalbek. Itlob aktar. Aqra xi silta mill-Bibja. Mur il-quddies. Itlob mal-familja. Warrab id-distrazzjonijiet li mhux qed iħalluk tiltaqa' ma' Ġesu u pprova kun persuna li tagħti l-frott. L-għażla f'idejk. Kuraġġ, taqtax qalbek.